Kienet ġurnata sbejħa, tlaqt indur bil-bike, mort induru naqat, sibt ħofra mux taċċajt, għajt intir ġo siġra, u ħatta strejt ġo l-bajt, mal-arċi sijana weċ, u nida AJMA L BAJD. AJMA L BAJD tal-left u tal-right, nispera li jibqa jkolli tfal, aħjar insib il-fiq mingħajrhom ma naħdimx my life would suck without them. Ija tħaram alla barġo id-lajn, kienem wahda ħawditni tatni naqra tajn, xrajt la Jack Daniels għalt l-ostja kien mint nice, battila abta sorma tatni strejt ġo l-bajt. AJMA L BAJD tal-left u tal-right, nispera li jibqa jkolli tfal, aħjar insib l-infiq mingħajrhom ma naħdimx my life would suck without them. Bist qabża sal-klinik, etlu AJMA dott il-bajt, għalli jinsa naqra u d-dur wiċċek mal-ħajt. Jien għamilt kif għalli, skomdu nżomm mal-ħajt, glom ħassejt għarixa, id-doċċi naqra għaj. AJMA L BAJD tal-left u tal-right, nispera li jibqa jkolli tfal, aħjar insib il-fiq mingħajrhom ma naħdimx